Skont l-Alleanza kontra l-Faqar, iż-żidiet li qed jingħataw mill-Gvern biex jagħmlu tajjeb għall-għoli tal-ħajja mhux qed iwieġbu għall-ħtiġijiet ta' dawk bidħul baxx f'pagi jew pensjonijiet. L-Alleanza qed tgħid li l-mod kif tinħadem ir-rata tal-inflazzjoni bl-użu tal-indiċi tal-prezzijiet ma tirriflettix il-vera rata tal-għoli tal-ħajja għal min għandu dħul baxx. Ir-rata tal-inflazzjoni tinħadem fuq baskett ta' prodotti u servizzi u kif dawn jeffettwaw lill-konsumatur. Iżda jidher li l-effett li qed jiġi mkejjel huwa fuq konsumatur bidħul ferm ogħla minn dak ta' familji bidħul baxx. B'hekk il-kola jew iż-żieda għall-għoli tal-ħajja ma tkunx tlaħħaq mal-ħtiġijiet ta' dawk bl-inqas dħul. Dawk bidħul aktar baxx ġeneralment ikollhom infiq ogħla fuq affarijiet bażiċi bħal ikel, kera, mediċini u servizzi tas-saħħa. Skont statistika tal-NSO u tal-Eurostat, dawn il-prodotti u s-servizzi qed jolew brata akbar minn affarijiet oħra. L-istqarrija qalet li n-nuqqas ta' aġġustament korrett qed joħloq iktar faqar. B'riżultat ta' dan, dawk b'inqas dħul qegħdin kull ma jmur imorru aktar lura fil-valur tal-pagi u l-pensjonijiet u dħul tagħhom mhux qed ikun biżżejjed biex jgħixu ħajja diċenti. L-Alleanza kontra l-Faqar temmet l-istqarrija tagħha b'appell lill-Gvern biex fil-budget li ġej jikkoreġi dan in-nuqqas.